ما دكش تتحقلب هالماضي عالفين تحرس لم فروق تحرس لاو كم صرت differenti dan l-aħħar kif imbdilt sejġ kont wetni dak il-klim sabiħ dejjem għal xulxin dejjem flimkien flimħabba maqudin li fek ma jkun ħadd kemm intom ħaj għax dejk inkom ferħan l-għaxqa tiegħi inħobbok wisq fid-dinja lilek biss dejjem għal xulxin dejjem flimkien flimħabba maqudin Irsaq viċin ħanistenna nqek miegħek Nerġa' nfakrek f'dak iż-żmien ta' ġmien Mitrasek fuq spallejja ħanħares ftit f'għajnejk U għajd li tridni nibqa' dejjem lejk dejjem għal xulxin dejjem flimkien flimħabba maqudin li fek ma jkun ħadd kemm intom ħaj għax dejk inkom ferħan l-għaxqa tiegħi inħobbok wisq fid-dinja lilek biss dejjem għal xulxin dejjem flimkien flimħabba maqudin dejjem għal xulxin dejjem flimkien flimħabba maqudin li fek ma jkun ħadd kemm intom ħaj għax dejk inkom ferħan l-għaxqa tiegħi inħobbok wisq fid-dinja lilek biss dejjem għal xulxin dejjem flimkien flimħabba maqudin Sinjuri, ġewku tajjar Michela Gallia